Din it-tieni mewġa li ninsabu fiha bħalissa hija aktar qawwija mill-ewwel mewġa. Qed naraw mhux il-bidu tat-tieni mewġa, ma wisq nibża li din il-mewġa ħadd tkun wisq ikbar mill-ewwel waħda li kellna. U allura għadna biss fil-bidu ta' din it-tieni fażi li qed ngħaddu minnha, li hu ċert li qudiemna għandna ħafna sfidi ġejjin, mhux biss minħabba n-numru dejjem jiżdied ta' każijiet, imma anke minħabba li jista' jkun nibdew naraw numru ikbar ta' nies affettwati b'sintomi iktar severi. Kliem it-tabib fil-psikjatrija Gabriel Ellul f'intervista ma' Net News fejn sqar li ninsabu f'sitwazzjoni inkwetanti hekk kif in-numri tal-COVID qed ikunu għoljin kuljum u għadna naraw persuni li mhux osservaw id-distanzjament soċjali. Fost il-pajjiżi Ewropej Malta tirreġistra fost l-ogħla numru ta' każijiet ġodda kuljum. Għal popolazzjoni ċkejkna tagħna 50 huma ħafna. It-tabib Ellul jgħidilna li n-nies vulnerabbli s'issa għadhom ma ntlaqtux mill-virus għax għadhom qed joqogħdu attenti. Iżda l-biża' hi li jekk il-coronavirus ikompli jinxteret, ir-riskju għal dawn il-persuni se jiżdied u jekk jimirdu l-anzjani u l-vulnerabbli, il-konsegwenzi jistgħu jkunu serji ferm. Din is-sitwazzjoni li ninsabu għaddejjin minnha jaf ikollha konsegwenzi serji wkoll fuq is-saħħa mentali tan-nies. Li aħna meta nitkellmu fuq il-virus ħafna drabi niftakru fuq il-fiżiku, il-virus, is-sintomi, s-sola u affarijiet hekk. Imma wara dan kollu hemm ukoll il-psikoloġiku, dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa mentali. L-ansjetà kull wieħed waħda minnha tinħossuha. L-inċertezza li qed ngħixu fiha bħalissa hija waħda kbira u kultant anqal fina sens ta' dispjaċir, sens ta' rabja, sens ta' frustrazzjoni li ma nafux se nagħmlu bil-futur tagħna. U aħna li aħna pajjiż li nindependu ħafna wkoll mill-influss tat-turisti, il-biża' tagħna ovvjament kompli tiżdied meta nibdew naraw li forsi t-turiżmu ħajonqos u allura il-ħobża ta' kuljum ta' ċertu nies taf tkun medda wkoll. Ċertament din l-inċertezza laqtet ukoll il-ġenituri u lil dawk kollha li għandhom taħt il-kura tagħhom tfal u żgħażagħ. L-inċertezza dwar Settembru tieqa' mhux biss minħabba li nies li jridu jmorru x-xogħol ma forsi ma jkunux jafu x'se jagħmlu biex jieħdu ħsieb l-itfal tagħhom jekk ma dawn ma jmorrux l-iskola, imma anke minħabba l-inċertezza akademika u x'hekk aħna t-tfal tagħna forsi qegħdin fl-iktar punt ta' ħajjithom li għandhom bżonn jikbru, jitgħallmu u għandhom bżonn jużaw il-ħin tagħhom sew. U allura kull ġurnata moħħlija mingħajr skola jew mingħajr pjan sew ta' x'se jiġri hija ġurnata li se tkompli tpoġġi detriment għat-tfal tagħna u għall-familji tagħna. Fl-appell tiegħu it-tabib Ellul iħeġġeġ lil kulħadd sabiex ikun prudenti u jsegwi l-miżuri ta' mitigazzjoni għax b'hekk biss nistgħu nelbu din l-isfida li bħala pajjiż għandna qudiemna.